Bħal issa eluf ta' turisti li qed iżuru pajjiżna qed jitħallew jistennew sigħat twal fil-Venet f'xemx tiżreġ. Qed jintlaqtu anke t-turisti li jmorru jżuru l-Gżira Wċija l-ġurnata li qed jispiċċaw jaslu tard biex jilħqu l-vapura l-Għawdex. Il-kellim ewlieni laburista t-turiżmu Gavin Gwilija qal li l-Awtorità Maltija t-Turiżmu qed tonfoq miljuni kbar ta' euro barra minn Malta f'reklamar biex tiġbed aktar turisti lejn Malta. Iżda s-sitwazzjoni f'pajjiżna qed isservi bħala l-riklama t-turiżmu. Gwilija qal li huwa tal-mistħija u kundannabbli li r-riforma fit-trasport pubbliku saret fil-qofol tal-istaġun turistiku, bil-konsegwenza li qed tħalli impatt mill-aktar negattiv fuq din l-industrija. Il-kellim laburista qal li l-Oppożizzjoni kienet prudenti biex tikkummenta għaliex stenniet li s-sistema tidħol sew fis-seħħ, minkejja li l-problemi bdew 3 ġimgħat ilu. Iżda issa l-Gvern għandu jerfa' r-responsabilità u jsewwi l-ħsara li jagħmel b'miżuri immedjati u effettivi biex is-sitwazzjoni terġa' lura normal malajr kemm jista' jkun.